Ti imramti li żmien nibni. Skont id-dizzjonarju Enċiklopedico della Letteratura Italjana, il-kantileni medjevali kellhom sekwenza liturġika mibnija fuq temi partikolari, kemm reliġjużi u kif ukoll profani. Dan jitfaxxidaw fuq l-oriġini Ewropea tal-kantilena. L-ewwel ħaġa li titfaddaw huwa l-fatt li min ikkupja u probabbli anke min kitibha sejħilha kantilena. Jiġifieri kien jaf li qed jidħol f'ċerta tradizzjoni. Issa kantilena s-saċ medjevali kienet forma libera ħafna, però x'aktarx li kienet waħda mill-ewwel forom ta' poeżiji illi ġew żviluppati għax ħarġet hekk kif kien ħareġ anke t-teatru mill-liturġija. Jiġifieri aħna għandna salmi u ġveru. U għandek sekwenza ta' linji fihom u għandek anke salmi li jitkellmu fuq affarijiet tad-dwejja kif inhi t-tema ta' din il-poeżija. Mill-kontenut tal-poeżija taħseb li Pietro Caxaro seta' kien mitla ta' kantileni Sqallin u Saljani. M'għandix dubju, ġifieri dana kien poeta kif jgħidilna Brandano stess anki li kiteb poeżiji oħrajn, kiteb poeżiji żgur bil-Latin, allura żgur li kien jafsow il-letteratura Latina u probabbli ħafna alla volja ma tantx għandna eżempji speċjalment hawn Malta tagħhom tal-poeżija bil-Latin imma li nkitbet fil-Medjoevu. Li tinsawx li anke għaw Malta kellna nies li għadhom jikbu poeżiji bil-Latin sa' seklu 18. Ġifieri hemmhekk għandek tradizzjoni qawwija ħafna. Il-poeżija volgari ħarġet fil-fatt mill-poeżija Latina. L-ewwel tentattivi li saru kienu fi Franza, fin-nord rigward l-epika u fis-sud rigward il-lirika. U mbagħad l-eżempju ta' daw it-troubadours beda jintoġob kollumkien u xi nies lokali bdew anki jibdew jimitawhom u mhux biss jimitawhom imma jiktbu apparti mill-Provenzal bħalhom jibdew jiktbu anki fil-lingwa tal-post. Wieħed mill-ewwel postijiet li dan sar fl-Italja kien propju fi Sqallija. Ġa madwar l-1250. Ġifieri ġa fi Sqallija kien hemm tradizzjoni qawwija. Jekk Pietro Caxaro bħala notar mar jistudja jew jagħmel xi prattika għal xi żmien hemmhekk biex jitgħallem is-sena ta' notar, allura żgur li kien jaf bihom dal-affarijiet la kellu tendenzi letterarji. Il-kelma Ventura li tidher fil-kantilena konna noħduha li tfisser ix-xorti tajba. Imma inti rbatta mal-isem ta' mara li kienet tiġi minn Pietru. Xi ġielek tibni din ir-relazzjoni? Il-kelma Ventura hija kelma interessanti ħafna. L-ewwel ħaġa għax ħafna l-ewwel nies li kommentaw fuq il-kantilena qalu ara Ventura hija kelma bit-Taljan, hija l-unika waħda li għandna f'din il-poeżija, allura din hija prova del-poeżija prova tal-Malti Safi. Li ġifieri madwar l-1400 u xi ħaġa il-Malti kien tant kien għadu safi li da uża kelma romanza waħda biss. Dan huwa raġunament żbaljat, għax jekk aħna nħarsu lej poeżiji ta' Bonamico, per eżempju, Mejju ġib il-wartu żgħar, jew poeżiji ħafna mill-poeżiji anke ta' Dunkarm lil Michelangelo Vassalli, per eżempju, ma ssibx aqqas kelma waħda romanza. Dak ma jfissirx li fi żmien Dunkarm ma kienx jintuża kliem Taljan fil-Malti, jew lanqas fi żmien Bonamico. Ġifieri aħna rridu naraw li l-poeta rari jirrifletti il-lingwa mitkellma, anzi, fil-Medjoevu speċjalment, imma anke llum alla volja llum kważi ħadd ma jammetti għadi min qiegħed jekteb poeżija qed jagħmel sforz biex jitbiegħat bil-lingwa ta' kuljum. Hekk preċiżament kif ġodar normali inti ġib bajjat biex ibajjat lek il-kamra, mentri San Ġwan ġabu l-Mattija Preti. Għaliex? San Ġwan imbajjat mhux xorta kien ikun sabiħ u jaqdi l-bżonnijiet iġieniċi tal-post, imma hemmhekk hemm xi ħaġa iżjed milli hija l-prattika. Issa poeta jimxi dejjem iżjed mill-prattika, dejjem iżjed minn dak li hu ta' kuljum. Tajjeb, għalsa, Ventura. Mela, il-kelma Ventura hija interessanti ħafna hija obbligata. Obbligata mir-rima, l-ewwel ħaġa, għax tittamel rima masura, u obbligata
għax qiegħda ftar fil-vers, u obbligata anki għax qed tikkwota proverbju sqalli. Li huwa ki kambja loku u pajjiżi kanġi ventura. Ġifieri min ibiddel jekk inti min tixtajjeb jew tħossok żventurat f'post, mur x'imkien ieħor ħalli ssib xorti aħjar. Hija l-problema ta' kull emigrant u veru. Allura il-fatt li da proverbju sqalli kollu għażel il-kelma ventura u mhux il-kelma pajjiżi, seta' qal pajjiżi, seta' qal loku, għax lok bil-Malti teżisti, seta' uża anke il-kelma kanġa, għax il-kelma kanġi fil-Malti teżisti. Da għażel ventura biss, għaliex? Sinjal li kellu xi skop. Kif għatlek diġà l-ewwel mħabba rima u mbagħad seta' kellu skop ieħor. Għaliex seta' kellu skop ieħor? Għax grazzi lil Patri Mark Montebello li poġġini fuq din it-triq kien meta kiteb studju fuq il-kantilena, jiena kont kurjuż fuq il-kelma ventura, mhux biss minħabba rima, imma meta skoprejt illi da Pietro Kaxxaro kellu ħoħ Nikola Kaxxaro. Tajjeb, illi da kien imqabbad bħala supra marammeri, jiġifieri il-sovrintendent tas-swar tal-imdina. Tajjeb ġifieri kien jaħdem propju fuq l-imramma, u dak iż-żmien super Marius propju alla volja bil-Latin qiegħda ma l-kelma mramma. Tajjeb, allura ġa għandek link hawnhekk lessikali bej Pietro Kaxxaro l-imramma uħu. Mela minn hekk huwa każ kurjuż ħafna illi il-mara ta' Nikola li ġie maqtul fl-1473 minn ċerti nies mis-Siġġiewi jgħidu, il-mara tiegħu kien jisimha Ventura. Issa min jafx għaliex di il-kelma Ventura qiegħda fil-poeżija. Jista' jkun hemm xi riferiment għal di l-Ventura li kienet ovvjament tant żventurata illi r-raġel tagħha qatlula u li meta qatlula lir-raġel kif nimmaġina li jiġri f'kull każ f'kull familja li nistgħu nimmaġinaw, allura għaliha kienet traġedja kbira. Issa il-futur kollu li kienet qed tibni mar-raġel tagħha ngħidulu metaforikament dar. Tajjeb, f'daqqa waħda waqgħu pedamenti u ġarra f'kollox. Tajjeb, jiena nara li għandna 5 koinċidenzi hawnhekk li jistgħu jgħidulna illi din mhijiex propja inċidentali. L-ewwel ħaġa il-kelma mqiegħda Ventura. It-tieni qiegħda fil-proverbju sqalli li qed jiġi kwotat. It-tielet illi huwa isem ta' mara, Ventura, illi ħu Pietru Nikola kien miżżewweġ ma' mara li kienet jisimha Ventura u li hu ġie maqtul. Jiġifieri li hija traġedja kbira u din il-poeżija titkellem fuq traġedja. Jiena nara daqsxejn mhux ħażin insomma bħala numru ta' koinċidenzi. Kemm il-kwartina kif ukoll l-aħħar 4 versi tat-tielet strofa huma bla rima. Taħseb li din hija xhieda li l-verżjoni ta' Brandano Kaxxaro hija imperfetta? Aħna l-poeżija tagħna waslet għandna f'dan il-mod. Fej tidher maqsuma fi 3 partijiet. Tajjeb, issa daw 3 partijiet huma pjuttost ngħidu hekk mhux simmetriċi. Għax għandna 10 versi, għandna 6 versi, 4 versi u 10 versi. L-ideali jkun 6-4-4-6 u tista' toħroġ 6-4-4-6 għaliex għax hawnhekk għandna dil-kwartina iżolata, mentri hawnhekk qiegħda dil-kwartina imdaħla mal-oħra mas-sitta tal-aħħar. Jekk aħna naraw issa mhux biss għandek raġun inti li semmi l-ħsieb, imma jiena mhux se nimxi fuq il-ħsieb, jiena se nipprova nqatta t-teknika tagħha l-biċċa xogħol. Allura hawnhekk għandna kwartina li hi preċiżament ripetuta. Issa, ripetuta. Ikolli nammetti ħaġa personali li l-ewwel darba l-art il-poeżija jien ħatta at face value, jiġifieri kif tidera. U mbagħad mort Firenze. U hemmhekk hemm id-dottorat fil-filoloġija.